Alla jridna nkantaw. Għadna kif kantajna, u ma nkantawx biss hawnhekk, nkantaw id-dar, nkantaw fuq ix-xogħol, nkantaw fit-triq, nkantaw weħidna, nkantaw ma' nies oħra. Alla jrid illi uliedu jkunu nies ferħana u l-ferħ tagħna nesprimuh l-aħjar bil-kant. Minkejja ċirkostanzi mdejja ħosbien kanta. Ġabu jgħidilna hemm xi ħadd minnkom ferħan, ħajkanta s-salmi. Alla tagħna l-ittwal ktieb tiegħu, poeżiji, għana, kanzunetti ta' diversità li ma bħala biex aħna nesprimu lil nfusna anke jekk fid-dwejjaq inkantaw id-dwejjaq tagħna wkoll għaliex dik tkun offerta aċċettabbli ħafna quddiem Alla. Alla jqisha bħala attività importanti ħafna illi aħna nollu l-qalb u l-ilsien lejh u neżaltawh, infaħruh, natuh il-qima tagħna bil-kant. Forsi tgħidli mallum kbirt jiena il-sieni ma jtinix, nistħi, dak ma kollha skużi. Pawlu jgħidilna hawnhekk illi għandna nagħlmu lil xulxin b'salmi, innijiet u kanzunetti spiritwali. Tannu bil-gratitudni fi qlubkom lil Alla. Ġifieri il-kant bħala element fil-qima tagħna, aħna nqimu lil Alla flimkien imma anke matul il-ġurnata minn jum għal ieħor. Il-kant huwa element importanti għaliex jesprimi ta' bilħaq l-identità tagħna. Bħala nies imbierka fl-avvanz tal-Pellegrin għandna l-eroj, il-protagonista, illi jgħaddi minn ħafna taqlib, tlajja u nżul, ħafna esperjenzi diversi, però naraw illi il-vjaġġ tiegħu huwa kull darba jieqaf u jkanta, jew jaqbad jiġri u jkanta, miexi u jkanta. Irridu nikkonsidraw flimkien allura. Xi ħaġa li aħna nassumuha u forsi nagħmluha mingħajr qatt ma ikkonsidrajna, ma għalfejn inkantaw, għalfejn inkantaw fl-aħħar mill-aħħar. Hija xi ħaġa tradizzjoni li aħna rċevejna blama, le, hemm raġunijiet blama għalfejn inkantaw u se nikkonsidraw ftit minnhom. L-ewwel qabel kollox, l-iżjed raġuni bażika li nistgħu npoġġuha bħala pedament għal bqija hija aħna nkantaw biex nobdu lil Alla. Hemm xi ħaġa aktar sempliċi minn hekk? Fil-Bibja hemm aktar minn 400 referenza għal kant. Il-kant jissemma fil-Bibja kollha aktar minn 400 darba u 50 minnhom huma kmandamenti, ordnijiet biex ulit Alla jkantaw. Mhijiex xi ħaġa periferali, xi ħaġa li forsi hija sekondarja, le. Pawlu anke meta kiteb il-Efesin jgħidilna li għandna nkellmu lil xulxin b'salmi u innijiet u kanzunetti spiritwali. Tkantaw u tagħmlu tifħir minn qalbkom lil Mulej. Din mhix xi ħaġa eżerċizzju biex nimpressjonaw lil xulxin, hija offerta fuq prezentata lil Alla fil-waqt li nirringrazzjawh dejjem għal kollox f'isem Sidna Ġesu Kristu. Dak li qal il-Kolossin qalu lill-Efesin u qed jgħidu lilna wkoll. Aħna inkantaw għaliex mistiedna biex nesprimu l-ferħ tagħna, il-ferħ tal-Ispiritu Santu, imma attwalment aħna wkoll kmandati illi inkantaw. Alla jaf illi l-kant joġobna. Kant joġobna. Għaw xi ħadd ma jarax il-Eurovision? Għaw xi ħadd imur tieġ u f'ħafna okkażjonijiet inkantaw, anke waqt logħba futbol in-nies. Hija xi ħaġa fina, fin-natura tagħna, illi jekk aħna rridu nesprimu nfusna l-aħjar billi nkantaw. Aħna hekk ikkostitwiti u fuq livell bażiku u fundamentali allura Alla jridna illi nagħmlu xi ħaġa li għalija kważi aħna maħluqin. Mhux biss maħluqin biex nitkellmu, maħluqin biex nkantaw. Kantanti. Alla jrid il-Knisja tiegħu tkun kor wieħed ta' kantanti orkestrati flimkien. Alla irridna inkantaw, irridna infaħruh il-għaliex jaf li dik hija xi ħaġa fl-aħħar mill-aħħar għall-glorja tiegħu u għall-ġid tagħna nfusna. Aħna nkantaw ukoll biex aktar u aktar jitwettaq fina il-ferħ spiritwali tagħna.
Aktar minn kollox, iva, ngħaddu minn perjodi ta' niket fejn nkunu ħosbiena, nkunu forsi anke inkwetati, però bħala regola ġenerali Alla jridna li nkunu ferħanin. Il-ferħ huwa virtù, Pawlu jgħid ifirħu dejjem fil-mulej u nerġa' ngħid ifirħu għaliex? Well, skont Neħemija, il-ferħ tal-mulej meta jiena neleva qalbi lejh u nesprimi l-ferħ tiegħi fih, dak ikun il-qawwa tiegħi. Il-qawwa tiegħi biex neleb it-tentazzjoni, il-qawwa tiegħi biex nimxi fir-rieda tal-Alla, hija xi ħaġa li iva hekk taħdem. Forsi ma nifhmuhiex, aktar ma nifirħu f'Alla bil-kant tagħna, aktar insibu dik il-qawwa, dik is-seta spiritwali biex il-ħajja kristjana tagħna tkun suċċess. Aktar ma nitgħallmu nitennew fil-mulej, aktar inkantaw u aktar ma nkantaw, aktar nifirħu fih. Hija xi ħaġa ċirku vizzjuż, waħda ġib l-oħra, waħda ġib l-oħra. Jekk jiena insir naf b'restorant, imbun jkun jiekol ikla bil-fjakkoli, tajjeb? U nieħu pjaċir dik l-ikla. X'nagħmel l-għada filgħodu fuq ix-xogħol? X'nagħmel? Ma nitkellem ħadd għax dak ir-restorant issa tiegħi? Le. Il-ferħ tiegħi inkun qed nesprimi ħadd ieħor u quddiem ħadd ieħor. U allura sħabi ngħidulhom il-bieraħ sibt restorant, morru pruvawh. U allura aħna li Alla għarrafna li hu nnifsu, qarribna lejh, salvana, ħaffrinna u għal-ferħ tagħna nistgħu nżommu dak il-ferħ kontenut fina nfusna? Le! B'mod spontanju allura rridu illi nxandruh, irridu illi nagħmlu tifħir jekk jiena skoprejt xi awtur, awtur tajjeb, aħna fenna fjena. Paolo Coelho, niftakar l-ewwel ktib li qrajt tiegħu, l-ewwel romanz di Alchemist. X'romanz da? X'taħsbu li għamilt? Mort ngħid li sħabi dwaru, aqraw dak ir-romanz, għax tajjeb. Xi ħaġa li tferraħna? Nifirħu aktar bija meta nesprimuha ma' ħadd ieħor. U allura appuntu dinja tieni raġuni għal nkantaw, għaliex il-ferħ tagħna jikber u jikber. Rridu nkantaw ukoll, u Alla jgħidilna biex nkantaw biex bekk inservuh u nagħtuh qima. Aħna fil-ġemgħat tagħna, tafu intom, nosservaw l-ikra tal-mulej, naqraw mill-iskrittura, nitolbu. Il-kant huwa element wieħed minn ħafna kif aħna nqimu lil Alla. Tajjeb, u allura nonorawh billi nagħmlu l-parti tagħna fil-li ninaqdu mal-assembleja tal-fidili maħutna sabiex għal-enija il-koll f'unità waħda infaħru. U dina l-iskrittura it-tennija kemm il-darba. Ma tistax ma toħroġ impressjonat meta taqra s-salmi faħru lis-sit. Għannu l-sit għanja ġdida u t-tifħir tiegħu fil-kongregazzjoni tat-tajbin. La darba Alla ta' bil-ħaq ħalaqna. Għalfejn ħalaqna Alla biex narfuh. Biex narfuh, inħobbuh, inservuh u x'aktar biex ingawduh. U wieħed mis-sigriti tal-ħajja propjan dan. Il-Alla nistgħu ngawduh minn issa stess. Toħx tistana biex tmur il-ġenna biex tgawdih il-Alla. Gawdih minn issa stess. U kif ingawduh? Bil-kant tagħna. Bil-kant tagħna billi nesprimu l-għan tal-eżistenza tagħna bil-kant. Faħħal lis-sit u ruħ tiegħi. Jien se nfaħħal lis-sit dment li ngħix. Sakemm għandi n-nifs ħanibqa' nfaħħru. Jien se nkanta tifħriet il-Alla tiegħi dment li għandi l-enti tiegħi. Kemm indum neżisti ġifieri. Kemm indum neżisti. Jiena se nkanta lil-mulej. Il-mifdija aħna, illi Alla sejħilna bil-grazzja tiegħu. Aktar u aktar għandna raġun. Il-ħolqien kollu jfaħru x-xemx, il-qamar u l-kwiekeb, il-muntanji l-ibra ifaħruh il-Alla. Għalkemm m'għandhomx il-sien ifaħruh kemm aktar aħna. Li Alla ħalaqna bħala ħlejja raġunevoli, ħalaqna fuq ix-xbija tiegħu biex narfuh u allura aktar u aktar rridu illi nesprimu dan il-ferħ tagħna. Għannu bil-ferħ lis-sit jgħidilna s-salm, mhux ħanqod ngħidilkom il-referenzi intom taqrawhom is-salmi u tafu li qed nikkwota mis-salmi hawnhekk. Għannu bil-ferħ lis-sit, o intom il-ġusti. It-tifħir jixraq lir-retti. Roddu ħaj lis-sit bil-lira, bil-dawn l-istrumenti tal-mużika. Kantawlu tifħiriet bl-arpa ta' 10 kordi.
Forsi tissorprendu ruħkom jekk narrafkom illi Sidna Ġesu meta nkantaw l-Alla jingħaqad magħna u jkanta magħna. Arba kontu xafuha din. Aqraw littra l-Ebrej kapitlu 2 u taraw li Ġesu jgħid jien inkantalek qed jikellem l-Alla. Jien inkantalek tifħir maħuti. Mela mhux sew li ngħidu billi nasal 5 minuti tard nkun għadu fil-kant ma ħantlef xejn. Le. Din hija okkażjoni ta' ċelebrazzjoni illi l-koll flimkien irridu ninaqdu għaliex Ġesu nnifsu jonora din l-attività tagħna billi jingħaqad magħna. Anke meta kien fuq l-art qabel ma ħareġ lejn l-ora taż-żebbuġ lejlet il-passjoni tiegħu x'kien għadu kif għamel? Kanta salm mad-dixxipli tiegħu. U dik il-ħaġa Ġesu għadu jagħmilha. Għalfejn inkantaw il għaliex meta nkantaw niftakru Falla fil-karattru sabiħ tiegħu. Niftakru Falla fil-modijiet tiegħu magħna. Il-kant tagħna huwa teoloġikament peżanti. Kull vers li tkanta hemm x'tomod. Aħna ma nkantawx mantras u repetizzjonijiet bla sens. Huma innijiet miktubin biħsieb, innijiet sbieħ, innijiet bibliċi illi bihom intu tkanta il-Alla qiegħed tarfu bħalma quta bil-ħaq salmi ieħor jgħidilna huwa tajjeb illi rroddu ħaj lis-sit u nkantaw tifħirit l-ismek olola illi niddikjaraw l-imħabba soda tiegħek filgħodu u l-fedeltà tiegħek bil-lejl u propjament dak li għadna kif għamilna. Great is thy faithfulness bdejna il-funzjoni tagħna, vera? Kbira hija l-fedeltà tiegħek qed ngħidu lill-Alla. L-attributi tiegħu, il-karattru sabiħ tiegħu qegħdin niċċelebrawh flimkien qudiemu fil-preżenza tiegħu. Tennew fis-sit jgħid Salmi ieħor intom il-ġusti u roddu ħajr lill-Alla għat-tifkira tal-qdusija tiegħu. Meta nkantaw qed niftakru wkoll li Alla u Alla qaddis, Alla tajjeb, Alla ta' saba', Alla ta' mħabba lejna. Aħna il-bnedmin l-aħwa nitennew l-aħjar billi nagħmlu u nitennew l-aktar tkun l-aktar ferħan fid-dinja, nitennew l-aktar billi nsebħu lil minu l-akbar. ċoe lill-Alla. Lill-Alla. Meta nkantaw l-aħwa aħna nkunu qegħdin inniżlu wkoll eruq ta' fidi fil-font fil-verità tal-Bibja mqazza. Tajjeb, forsi diffiċli tiftakara blamment il-Bibja, imma kemm naf kanzunetta blamment. Jiena naf nies illi kanzunetta jixorbuha u jiftakruha. Il-kant dak li hu. Il-kant fih ir-rima pereżempju, dik ir-rima tgħinek tiftakar, timmemorizza. Qed tifhem, hemm ċerta ritmu, hemm ċerta melodija li allura il-kanzunetta, l-innu ħad tiftakru aktar faċli. Min minna ma jafx l-innu Malti, blamment. Imma min jaf l-ewwel paragrafu tal-Kostituzzjoni ta' Malta? Tifhem, il-kant jistiednek biex tassorbih jintaġem miegħek u jsir parti minnek. U allura meta nkantaw David pereżempju determina u qal ekkara. Se nrotħaj lis-sit skont il-ħaq tiegħu u se nkanta tifħir lill-isem tas-sit l-ogħla. Kien determinat, kien deċiż illi jiġri x'jiġri u fejn hu ikanta tifħir lill-isem ta' Alla l-ogħla. Iva, nitgħallmu ċertament billi naqraw il-Bibja, nisimgħu priedki, naqraw letteratura kristjana tajba, da kollu hemm postu u nirrikmandawh u iva il-Bibja wkoll tenfasizzah. Imma meta nkantaw dak il-kant qiegħed joħroġ mill-qalb u ħafna drabi huwa wkoll kompendju qasir tal-Vanġel ħafna mill-kanzonetti li nkantaw, mill-linjiet li nkantaw, fihom veritajiet tant importanti. Infatti kien hemm wieħed teologu Ingliż tas-seklu 19. Għalhekk ara xerf qal jiena nagħti linnijiet lill-Knisja xi tkanta u ma jimpurtanix mi jikteb it-teoloġija. Għax intom titgħallmu l-aħjar bil-kant.
Il-kant jeħel fil-memorja tagħna. Il-kant anke meta insibu lil nfusna darna mal-ħajt u allura forsi morda, forsi f'ċirkostanzi diffiċli, Alla xorta waħda rridna nkantaw. L-ittra l-Ebrejt jgħidilna b'Ġesu mela ħanoffru kostantament, ħanoffru il-ħin kollu sakrifiċċju ta' tifħil l-Alla, ċoħe il-frott ta' xoftejn li jistqarru lill-ismu. U wieħed mill-modi brillanti sbieħ kif aħna nistqarru l-isem tal-Alla huwa propjament iva bil-kant tagħna. Aħna nkantaw ukoll. Għallax bil-kant aħna nedifikaw il-xulxin. Nkunu qegħdin nsaħħu l-xulxin. M'aħniex sempliċement waħedna, loners, imma qegħdin flimkien u qegħdin nibnu l-xulxin fil-fidi tagħna. Il-kant jaqgħadna flimkien f'kor wieħed li tkanta waħdek solo sabiħ, imma li tisma' kor il-kol flimkien li inti tiġi assorbit minnu. U dan huwa propjament din hija l-Knisja tal-Alla. Ħafna nies minn sfond differenti, ta' abbiltajiet differenti, b'intellett differenti, però issa qegħdin naqdu flimkien, żil ħaġa qegħdin jagħmluha flimkien illi jeżaltaw l-isem tal-Alla x'vera. U li tkora ħallewna salm li jgħid parti minnu. Kantaw tifħiriet il-Alla. Għannu tifħiriet is-sultan tagħna, għannu tifħiriet għax Alla huwa s-sultan tal-art kollha. Għannu tifħiriet b'salm bis-sena. Hemm skill, hemm ċerta ħila illi aħna ma rridux nibqgħu dilettanti, anzi rrid nagħmel mill-aħjar biex leħni jkun sabiħ, ikun intonat, ikun armonjus mal-ilħna l-oħra, vera? Dinja arti, dinja sbuħija, Alla jrida. Għalhekk għandu tifħiriet b'salm bis-sena. Għaliex għax Alla jirrenja fuq in-nazzjonijiet. Meta nafu li Alla tagħna jirrenja fuq l-art. Huwa s-sovran. Kemm għandna għalfejn illi nfakru lil xulxin fit-taħwit ta' dinja illi Alla ta' bil-ħaq huwa sovran. Ħantikom raġuni oħra. Għala għandna nkantaw, meta nkantaw nkunu qegħdin ngħinu u nagħtu xhieda anke lill-infidili. Ħafna drabi jitlu nies hawnhekk illi ma jkunux Kristjani bħalna. Tajjeb? U jaraw, josservaw u jisimgħu kull ma jkun qed jingħad. Vera jew le? Meta nkantaw nkunu qegħdin nagħtuhom xhieda, nkunu kważi qegħdin nkellmuhom u ngħidulhom kemm għandna Alla kbir. Kemm għandna Alla meraviljuż li aħna ferħanin bih għax ma tingħaqadx magħna. Vera jew le? Hija xhieda indiretta tal-fidi tagħna. U din il-ħaġa propjament insibuha wkoll fis-Salmi. Roddu ħajr lis-sit jgħidilna. Sejħu lill-ismu, għarfu l-opri tiegħu fost il-popli, għannulu, kantawlu tifħiriet. Tinnotawha għarfu l-opri tiegħu fost il-popli, fost in-nies l-oħra, mhux biss f'Iżrael, mhux biss il-Knisja. L-opri tal-Alla rridu inxandruhom, rridu kważi nirreklamawhom quddiem il-ġnus tad-dinja. Alla ta' bil-ħaq irridna nkantaw. U hemm raġuni oħra għala nkantaw diħa taħsadkom. Meta nkantaw nkun qegħdin nagħmlu gwerra. Kif din? Meta nkantaw nkunu qegħdin ningaġġaw ruħna f'taqbida bħala soldati ta' Kristu. Meta inti disċiplina u bil-ferħ u mill-qalb tkanta lill-Alla narġa' intenni mhux bissaw, imma f'ħinijiet differenti matul il-ġurnata. Kemm jibqalek aptit ta' dnub? It-tentazzjoni kemm tattirak meta qalbek hija mhux biss mimlija, imma mfawra b'tifħil lill-Alla. U allura waħda mill-armi kbar li Alla tagħna hija propjament il-kant. Meta aħna nixteħtu fih fl-immensità tal-imħabba tiegħu u din esprimu bil-kant ix-xinxilli u s-seduzzjoni ta' d-dinja jinxfu, jitbieru, jispiċċaw, ma jibqgħux qed tarawna.
U għalhekk qed ngħid il-iva meta nkantaw inkunu qegħdin niggwerraw, inkunu il-kant ikun qed jirrinforza fina dak il-veritajiet bibliċi. Illi jsiru parti mit-trasformazzjoni tal-mħuħna meta għandek kanzunetta u dik kanzunetta tal-imta blamment u qed kanta matul il-ġurnata tajjeb immedjatament wara taħseb li ħadd idaj. Immedjatament wara taħseb li ħadd xi kitba. Għalhekk qed ngħid meta nkantaw nkunu qegħdin nagħmlu gwerra kontra il-ħażen. Ix-xitan jobgħod l-attitudni taw li Talla illi iterru lilhom nfushom f'tifħid kontinwu lil Alla. Għaliex? Għax meta kantaw qegħdin nidentifikaw ruħna ma' Kristu. Huwa s-sit tagħna, il-ferħ, il-milja kollha tagħna insibuha fih u allura il-forzi tad-dlam jitilfu ħafna mill-qawwa tagħhom. Bil-qalb, bil-moħħ, bil-vuċi, vuċi ingaġġata fil-qima, id-dnub ma jibqax attraenti. Id-dnub jitlef l-attrazzjoni tiegħu. Għala nkantaw? Inkantaw, meta nkantaw nkunu qegħdin nissaħħu kontra t-tiġrib u nkunu kapaċi nelbu il-provi. Waħda mill-provi illi sofra, pereżempju l-Apostlu Pawlu, ma' sieħbu Sila, illi dana sfaw mixħutin il-ħabs minna ma kellhom tort, anzi, għax għamlu opra ta' karità ma' waħda xebba. U spiċċaw il-ħabs ġo Filippi belt Griega. U x'qagħdu jagħmlu fil-ħabs? Jilmentaw, igergru, kemm hija dinja ġusta din, x'qagħdu jagħmlu fil-ħabs? Ikantaw il-Alla. U nassigurakom ma fetħux il-hymnbook. Min fejn kantaw? Minn dak li kien hemm diġà f'qalbhom. Għalhekk qegħdin ngħidu illi bil-kant aħna kapaċi nelbu il-provi. Flok tgergir tifħir. Flok il-menti eżultazzjoni falla. Meta nkantaw ukoll. Nkantaw b'fidi sinċira, nkunu qed noqorbu li Alla u l-wedi tiegħu. Alla u Alla kbir tagħna wedi kbar u prezzjużi u Alla jridna li dawn il-wedi inlaħmuhom fina. Li dawn ikunu ngħixuhom u nesprimuhom u npoġġu l-fiduċja kollha tagħna fihom. Sal ieħor jgħidilna u frattant int qaddis qed jgħidlu David lill-Alla. Frattant int qaddis int li tinsab fuq it-tron, fuq it-tifħiriet ta' Iżrael. Xi ħsieb meraviljuż dan. David qed jgħidlu, Alla inti tpoġġi fuq it-tifħiriet ta' Iżrael. Ħalli kieku l-pedestal tal-Alla u għat-tifħir tagħna. Laħqulu, li jxraqlu. Alla jgħammar fit-tifħir ta' niesu. Iwiegħed ukoll li Alla joqrob lejna hekk kif aħna noqorbu lejh. Inkantaw ukoll għaliex meta nkantaw nkun qegħdin nitqanqlu emozjonalment għal Alla. Messna nistħu illi immorru parti u neċċittaw ruħna. Naraw partit ta' futbol u kważi qabadna ferħ ta' ġenn meta jiskurjaw. Imbagħad meta niġu għall-qima tal-Alla passivi, bierda, indifferenti, ma nipparteċipawx kif suppost. Il-kant jgħinna biex attwalment inqumu emozjonalment u nitennew f'Alla. Se nkun ħieni u neżulta fik, se nkanta tifħil lill-ismek u l-ogħla. Il-kant Alla jaf illi tagħna sentimenti, tagħna emozzjonijiet, dawn ma nistgħux naħbuhom, ma nistgħux innegawhom, Alla jridna nużawhom sew. U kif nuża l-emozzjonijiet tiegħi l-aħjar billi jiena nkanta lill-Alla. Ħaġa magħrufa li kwalunkwe kant u mużika jaffettwaw is-sentimenti tagħna u jintilef fil-mużika vera, jintilef ma jibqax f'dinja. Kif nista' nintilef f'Alla bil-kant tiegħi. Hemmhekk inqum min-nas, mill-letarġija, minn dik l-indifferenza emozjonali, il-fjamma tar-ruħ terġa'
titkebbes, terġa' tieħu l-ħajja. Iva, u emozjonalment, meta ngħidu emozjonalment, jiena x'għandu jeċċitani l net illi nkun grat lejn Alla. Jiena reċipjent tal-ħnina tiegħu. Alla berikni b'kull barka spiritwali flimkien smewwiet. Alla minni Sinjur fi Kristu. U kif ħan nirrispondi? Billi rrot ħaj lilu. U ħafna mill-kant tagħna huwa kant għajdu li intom tarat il-ħajr bħal ma' salmi. Għannu l-sit brat il-ħajr qed jgħidilna Salm 147. Kantaw tiffirit il-Alla tagħna fuq il-lira li jgħat tismewit bisħab u jħejji x-xita għall-art li jkabbar il-ħaxix fuq il-muntanji. Imma qed kantaw dan is-salm. Ħafna knies evanġeliċi barra minn Malta jkantaw is-salmi. Miktubin bil-metrika biex kun jistgħu jitkantaw. Tajjeb u ħireġ għax-xogħol filgħodu u tara li għax-xita. Tifhem? U fuq fommok għandek li għad tismewit bisħab u jħejji x-xita għall-art li jkabbar il-ħaxix fuq il-muntanji. Tista' tgerger dak il-ħin li ħadd ixxarrab. Illi għan konvenjent ix-xita. Dik il-verità t'Alla, Alla provvidenti, Alla li temmexxi kollox. Meta hija fuq fommok u f'qalbek kemm huwa sewwa. Il-kant jgħin allura biex nkun rikonoxxenti li Alla, ir-radd il-ħajr huwa virtu mill-aktar importanti għas-saħħa spiritwali tagħna. David infatti jgħid jiena fdajt fl-imħabba soda tiegħek qed jgħidu. Qalbi se tifraħ fis-salvazzjoni tiegħek. Se nkanta lis-sit għax tratta miegħi b'ġenerożità. Meta tħares li Alla, kif taraħ? Bħala idu magħluqa jew Alla ġenerus? Alla Sinjur miegħek, Alla li vera radmek tak majnata fit-tjiba tiegħu u fil-fedeltà tiegħu. David kien jaf li Alla huwa ġenerus miegħu. U bekk ukoll mesta nkunu aħna. Kif ħan nirrispondu bil-kant? Bil-kant. Il-kant ukoll ħajjarna li nimxu f'modija maħsuba minn Alla għal ferħ tagħna. Ħanarġa' neġgħu ntennuha din. Għannu l-sit għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-ħaġab. Għajtu ferriħa l-sit art kollha xpakkaw għannu bil-ferħ u kantaw tifħiriet. Tkantax minn taħt l-sin. Jekk għad fadallek is-saħħa. Iftaħ il-garġi u kanta. U kanta tinstema. Kanta f'armonija ma' ħadd ieħor jekk ma' ħadd ieħor. Imma iva. Li kanta tifħiriet l-sit bil-lira u l-ħoss tal-melodija. Ninnotaw li kultant il-kant lil-mulej iwellet il-ferħ u meta tkunu ferħanin x'ħan għamlu nerġgħu nkantaw lura lil-mulej. Bħala Kristjani għandna raġunijiet innumerabbli għala jmista nkunu ferħana u rikonoxxenti. Għax Alla ħatarna skont l-oġba tiegħu biex iressaqna lejh, biex nittu fil-btieħi tiegħu. U kif nittu fil-btieħi tiegħu? Bit-tifħir. Kull darba il-salmisti itlu fil-btieħi tiegħu bit-tifħir, faħru l-mulej għax is-situ tajjeb, kantaw tifħir l-ismu għax hu pjaċevoli. L-isem tal-Alla huwa pjaċevoli qed jgħidilna. Huwa isem illi għaxqek. Illi għanqal fik l-aħjar. Kantaw tiffirit l-ismu għax hu pjaċevoli, għax is-sit għażel lil Ġakob għalih innifsu, Iżrael bħala t-teżor speċjali tiegħu innifsu. Għalfejn inkanta? Għax Alla għażilni. U għalfejn tkantent u l-kol flimkien għax Alla għażilna. Alla għażilna. Tafu f'liema soċjetà mħawda u mitlufa din ngħixu. U nħarsu li nfusna ngħidu mulej, jien. Kif jien aħjar ma' ħadd ieħor? Mhux għax inti għamiltni aħjar ma' ħadd ieħor. Inti qarribtni lejk. Inti naddaftni bid-dem ta' Kristu. Inti issiġillajtni bl-Ispiritu tiegħek. Inti tajtni l-weta tal-ħajja eterna. U allura iva, għax is-sit għażel il-Ġakob għalih innifsu għalhekk inkantawlu. Nies ferrieħa, nies grati u miftuħa l-Alla huma nies b'ħajja sinifikanti għalih. Dik hija ħajja sinifikanti. Ħantikom raġuni oħra għala nkantaw għax meta nkantaw nkun qegħdin nesprimu
l-unità tal-Ispirtu bejnietna. Il-Knisja matul iż-żminijiet l-insan mhux dejjem qablu ma' xulxin f'kull dettall, f'kull ħaġa, però meta biex nfaħru l-Alla. Kulħadd jaqbel, kulħadd għandu l-istess fehma, kulħadd għandu l-istess opinjoni. Alla ħaqqu li jkun infaħħar, Alla ħaqqu illi jkun infaħħar għaliex ġabarna l-koll f'unità waħda għalkemm hija mhix unità perfetta, però hija unità li aħna jeħtieġ li mmantnuha għall-glorja tal-Alla. Iva l-kant huwa aktar effettiv li naħseb tifhmuha milli sempliċement ngħidu xi ħaġa flimkien, nollu l-ħinna u ngħiduha flimkien. Jekk ngħidu it-tama tagħna hija fi Kristu, ngħiduha flimkien, ngħiduha, mhux noqogħdu nesperimentaw. Imma x'differenza meta ngħidu fuq Kristu biss tamitna l-kol għax differenza. Tarew le? X'differenza? Meta nkantaw qegħdin nesprimu l-unità tagħna bejnietna bl-aħjar mod possibbli, bl-aħjar mod possibbli. Ġesu ġie fostna bniedem bħalna biex jażel u jsejjaħ nies minn fost Iżrael, minn fost il-ġnus ukoll. U allura dan l-att fenomenali li kien mħabbar anke fis-Salmi jgħid meħabba fek se nfaħrek fost il-ġentili u se nagħni lill-ismek u jerġa' jgħid tennew ġentili mal-poplu tiegħu u jerġa' faħru lis-sit intom il-ġentili kollha u ħajillodawh il-popli kollha, ħajfaħru il-popli kollha. Alla jrid li ikollu poplu wieħed meħud mill-ġnus kollha tad-dinja, mit-trubiet kollha tal-art biex ifaħruh. Qegħdin noqorbu l-etmiem finalment Alla jridna inkantawlu biex nigglorifikawh. U xem isbaħ ola minn hekk. Pawlu jgħidilna illi f'kull ma tagħmlu bil-kliem jew bl-emil għamlu kollox għal glorja tal-Alla. Anke jekk tiklu u tixorbu aħseb wara meta aħna qegħdin infaħru lill-Alla bil-kantana. Lilu nkantaw, dwaru nkantaw, ħatkun ingaġġata r-ruħ, il-qalb, il-moħħ, l-lisien, is-saħħa tagħna għax trid ċerta saħħa wkoll biex tkanta vera jew le. Trid ċerta saħħa, ċerta enerġija, imma hija enerġija investita tajba, bl-aħjar mod possibbli. John MacArthur, il-pastor, illum pjuttost xwejjaħ, imma għadu attiv. Fil-kummentar tiegħu fl-Efessi fuq l-Efessin kitab hekk. Il-ħajja mimlija bl-Ispirtu. Il-ħajja ikkontrollata mill-Ispirtu Santu. Tipproduċi l-mużika. Sew jekk għandu vuċi tajba jew inkella jistona fil-kant, il-Kristjan ikkontrollat mill-Ispirtu u Kristjan għannej. Xejn mu aktar indikattiv ta' ħajja imwettqa, ruħ kuntenta u qalb jenja mill-espressjoni tal-kant. U allura jiena nistedinkom illi tikkorreġu l konfuskom hawnhekk. Jekk il-ħajja tagħkom minn ġurnata l-oħra hija nieqsa mill-kant, hija nieqsa minn dik il-melodija, tajjeb diġà tafu għanijiet bl-amment, kantawhom. Itolbu l-Alla biex ifakkarkom ħalli regolarment fit-triq tkun fejn tkun ħatkanta lil-mulej. Ħatkanta lil-mulej. Fl-aħħar mill-aħħar meta nkantaw nkunu qegħdin nitħejjew għal qima dejjema u perfezzjonata fil-preżenza tagħna. Għalhekk rajtilkom fil-bidunet illi dawk li kienu mifdija mill-art ikantaw il-Alla. Fl-Apokalissi għall-inqas 3 darbiet, probabbilment aktar minn 3 darbiet għax flok jgħid ikantaw, jgħid jgħidu. Imma imbagħad x'jgħidu hemm forma ta' poeżija u allura probabbilment qed ikantaw quddiem Alla. Waħda minnhom hija Rivelazzjoni 5 fejn għandek hawnhekk l-erba' u l-24 anzjan kantaw kanzunetta ġdida billi qalu denju jent biex tieħu l-scroll u tiftaħ is-siġilli tiegħu għax inti qtilt u b'demmek xtrajt għal-Alla persuni minn kull tribù u l-sien u poplu u ġens. U għamiltom saltna u saċerdoti għal-Alla tagħna u għati saltnu fuq l-art. Fil-ġenna se nkunu inkantaw
attività oħra jkun hemm, imma iva il-kant se jkun predominanti għaliex il-qalb ħienja, il-bniedem imwettaq fih innifsu huwa bniedem illi qiegħed fid-direzzjoni tiegħu li Alla qed jitenna bih. U l-aħjar forma ta' għena u kuntentizza hija proprjament bil-kant tagħna. Hawn isfel Alla qed jippreparana bħala l-kor tiegħu għad-dinja l-ġdida. Jiena neċċita ruħi jinżilli d-dmuħ minn għajnejja meta nisma' il-gran finali tad-9 sinfonija ta' Beethoven. Kull darba li nismagħha. Ġismi jqum xewk. Qed tifhem? Ode to Joy. Għanja il-ferħ. Aħseb wara meta nkun fil-ġenna. Ferħ ipperfezzjonat, ferħ qaddis. Li Alla jridna minn issa nieħdu dal-kors matul ħajjitna biex meta nkunu gradwati. L-Alla ngħidulu ta' bilħaq ħalleluja. X'Alla kbir, ħalleluja.